B'investiment ta' 17 miljun euro f'fondi Ewropej ġiet implementata miżura mill-Programm Rurali għal Malta li tkopri l-iżvilupp u t-titjib fl-aċċessibilità ta' 195 triq rurali f'Malta u Għawdex. Dan se jkun tajnuna għal aktar minn 3000 bidwi. Fost il-benefiċjarji ta' din l-għajnuna kien hemm il-lokalità ta' Kerċem li rċevit 300,000 euro biex jitwettaq il-proġett fi triq il-Għadira. Dan se jagħmel tajjeb għal sistema ta' ġbir tal-ilma biex ikun jista' jintuża mill-bdiewa għall-attivitajiet agrikoli. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppajdi stqarr li din il-miżura tagħti s-sosten lil 34 kunsill lokali biex isaħħu l-aċċessibilità f'diversi żoni rurali. Din hija miżura importanti illi tagħti assistenza kemm lil kunsilli lokali kif ukoll anke proġetti ta' infrastructure Malta fil-fatt ibbenefikaw aktar minn 28 kunsill lokali. Din il-miżura wkoll tagħti 90% minn dawk l-ispejjeż eliġibbli u allura hija mezz ukoll kif nagħtu aktar assistenza f'dan is-settur biex nassiguraw aktar aċċessibilità ħalli iż-żoni rurali ta' pajjiżna jibqgħu jiġu imsebħa bil-ħidma li jsir kemm ir-raħala kif ukoll mill-bdiewa. Il-Ministru għall-Agrikultura Anton Refalo spjega li l-Gvern qed jipprepara skemi ta' għajnuna għas-7 snin li ġejjin bilan li jkompli jissaħħaħ is-settur agrikolu. Din il-miżura kienet importanti ferm sewa għal Malta kif ukoll għal Għawdex u issa li aħna qegħdin nħarsu l-qoddim għal programm li ġej il-ġdid iridu nippjanaw sabiex aħna nagħmlu l-ħajja tal-bidwi Malti u Għawċi iktar feliċi u iktar inkunu nistgħu ngħinu min-naħa tagħna.